L-Umanisti Maltin sejħet il-proposta tal-Gvern dwar l-eutanazja volontarja assistita bħala pass fid-direzzjoni tajba li jirrikonoxxi d-dinjità u l-għażla personali tal-bnedmin fit-tmiem il-ħajja. Għalkemm irrikonoxxiet li din il-proposta għandha salvagwardji ċari, laqda tal-fema li l-perjodu ta' 6 xhur biex il-pazjenti jkunu eleġibbli għall-eutanazja jeskludi lil dawk li jkunu għaddejjin minn dbatija kbira. Hawnhekk l-Umanisti Maltin qalet li għalhekk id-dbatija u mhux kemm fadlilhom ħajja l-pazjenti għandha tkun il-kriterja jekk il-pazjent għandhomx ikunu eliġibbli jew le għall-eutanazja. Laqda tkellmet dwar il-kura paljattiva u qalet li din il-kura għandha tikkumplementa u mhux tikkompeti mal-eutanazja volontarja assistita. Rimarkat li l-legalizzazzjoni tal-eutanazja volontarja assistita ssaħħaħ u mhux iddajjef fis-sistemi tal-kura paljattiva. Skont laqda l-argument li l-pazjenti jirrikorru għall-eutanazja xi ħossuhom bħala pis mhuwiex korrett għax jiżvija lin-nies. Għamlitha ċara li ħadd m'għandu jisforza jew jiskoraġġixxi lil xi ħadd milli jmur għall-eutanazja u għalhekk l-Umanisti Maltin qalet li għandu jkun hemm salvagwardji legali f'dan ir-rigward. Dwar il-living will u prokuri mediċi laqda qalet li jeħtieġ li jkun assigurat li dawn jirrispettaw ix-xewqat tal-pazjent. Laqda qalet ukoll li għalkemm għandu jkun hemm rispett lejn il-kuxjenza tal-professjonisti din m'għandix titħalla li xxekkel l-aċċess għall-eutanazja volontarja assistita.